Eżis ħbieb, merħba għal dan l-ewwel episodju mis-sensiela ta' programmi li ħankunu qegħdin nagħmlu għalikom mill-Rescue Center. Mela, x'inhu r-Rescue Center? Dan huwa studju li għamilna apposta għalikom biex intom tkunu tistgħu taraw xogħlijiet ta' affarijiet li pratikament dak li jkun wasal biex jarmihom jew għax qdiemu, jew għax krieħu, jew ankella għax m'għadhomx jaqblu mal-ambjent tad-dar li nkunu qegħdin ovvjament inżejnu bihom. Mela, hawnhekk x'għandi? Hawnhekk għandi dan il-rocking chair, dan huwa rocking chair. Mhuwiex antik imma huwa tal-kewba. U qabel ma wasal għandna dan ir-rocking chair kien qiegħed jistenna li jinżebaħ. Dak li kien ta' min kien dan ir-rocking chair kien beda jisbaw, ġifieri kien xkatla ħafif, kien beda jisbaw imma miskin wasal għal waħda minn dawk kif ngħidulhom aħna waħda tajba. U barra ir-rocking chair ħankunu barra li nkun qegħdin nisbaw ir-rocking chair, f'dal każ ħanagħmluh sage green. Ir-raġuni hija li l-aħdar huwa l-kulur neutrali u jista' jkun mbagħad li jekk dak li jkun ħajjieħdu għal xi tfal jew neputijiet wara li jkun għamel użu tiegħu għax in-neputijiet jew it-tfal ikunu kibru ikun jista' jintuża biex jiddekora kmamar oħrajn fid-dar. Pereżempju, fuq is-sit nistgħu nagħmlu pjanta sabiħa u dan ir-rocking chair jibqa' jintuża għal iktar żmien. Mela, barra is-sage ħankunu qegħdin nużaw parti minn din l-istampa li għandna hawnhekk fiha it-teddy bears u ħankunu qegħdin nagħmluha dekupage fuq is-sit. L-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu imma għax dan is-siġġu dan ir-rocking chair miskin spiċċa ġo ambjent fejn hemm ħafna trab u ħantuh l-ewwel tindifa. Hemm naqra trab hux. Kif qegħdin taraw ħankunu qegħdin nisbaw l-ewwel qabel kollox il-parti t'isfel. Mela, s'issa li għamilna peress li kien diġà xkatlat u qisu kellu laqa seba' lemmu law kull ma għamilna tajni f'tindifa sew nixxifnih. Issa qed nagħtu bdejna minn taħt dawar nieħrasu l-isfel biex inkunu nistgħu nisbaw sew min-naħa ta' taħt. Kif qegħdin taraw ukoll ħarġu fejn ma kienx żeba' fejn ma kienx hemm żeba' ħareġ il-kulur tal-kewba. Issa ħafna jistaqsu imma għaliex irridu għaliex tisbuħ għall-kewba? Mela, il-kewba bħal kull biċċa mara oħra, bħal kull biċċa injama oħra, hija njama li għandha li hija b'saħħitha u bħala Maltin aħna il-kewba intuha importanza ftit aktar minn injam ieħor. Ma jfissirx li l-injam ieħor mhuwiex ta' livell għoli imma fis-sebgħinijiet u fit-tmenijiet kien hawn kbir
U bażikament il-kewba kienet status symbol. Ifisser li dak min kellu l-kewba fid-dar kien jitqies li kien benestant għax kien jiflaħ jagħmel affarijiet ġod-dar b'din it-tip ta' njama. Allura dan ma jfissirx li għamara antika iktar minn ta' sebgħinijiet u minn ta' tmennijiet hija inferjuri għax mhijiex tal-kewba, anzi. U hawnhekk ħanieqaf ir-redden biex naġlu ftit il-video u tkunu tistgħu taraw il-proċess għaddej. Mela, kif qegħdin taraw tajna l-ewwel passata fuq bis-sage green bil-kulur li aħna użajna biex nagħmlu dan il-kulur li għażilna biex nagħmlu dan ir-rocking chair. Bħalissa qiegħed bl-ewwel passata tajnija fuq għamilni rasa l-isfel biex provajna nlaħqu wkoll fejn nistgħu biex imbagħad meta niġu biex nagħtu il-passata meta ndawru il-rocking chair ma jkollniex il-rocking horse ma jkollniex problema li ma lqatniex kullimkien, allura mbagħad hemmhekk ikun favur tagħna. Ħafna jistaqsuni għal xiex tuża round brush, bażikament. Dan huwa oval brush kif qegħdin taraw u bih nistgħu nilħqu kullimkien, ġifieri għandna hekk nagħtu ħanilħqu daw l-spokes kollha li għandna ħafna minn nies jaqtaw qalbhom milli jisbgħuhom imma huma xejn ta' barra minn hawn ħlief li pinsel ovali illaħqu kullimkien u nimlew kullimkien kull rokna li għandna. U fl-istess ħin imbagħad inkunu nistgħu nillixxjaw meta id-daqqa tal-pinsel li nkunu tajniha. Mela, issa inħallu satej jinxfu, nħallu satej biex jinxef, u mbagħad nagħtu it-tieni passata hekk kif inhu dan il-rocking chair. Mela, għadna kif lestejna it-tieni passata. L-ewwel passata kif rajtuni intija nipprova nolqot kemm jista' jkun kullimkien, u it-tieni passata issa hekk qed ninnota li żamm li żżeb allura neħħiha. Nħallija tinxef bil-kwiet. It-tieni passata tajt fejn jiena naħseb li mhux ħankun qed nolqot meta ndawwer. Issa ħandawru ħanaraw li ma partijiet ta' dan ir-rocking horse għad fadlinna nisbaw u fejn żbajna fejn iridu nirtukkjaw. Mela, għandna hawn fuq dawn il-partijiet għandna hawnhekk is-siġġu u għandna wkoll daw il-partijiet taw fuq li meta kien rasu l-isfa ma nkunx qegħdin naraw sew. Allura issa nibdew bit-tieni passata. Il-widnejn ħankunu qegħdin niddiskutu dwarhom iktar il-qudiem għax dan ir-rocking horse għandu l-widnej tal-ġilda minn taħt ġasbajthom kif ovvjament ħanisbgħuhom daw ħajbisu xi ftit u ngħidilkom x'iridu nagħmlu biex irradbuhom. Mela, tlaqna u nibdew l-ewwel passata minn naħa ta' fuq.
kif qegħdin taraw ir-rocking chair, rocking horse, lest bil-passati li kellna ntuħtajni żewġ passati bil-sage green, imma qed inħalluh jinxef, x'ħankunu qegħdin nagħmlu iktar il-qudiem. Mela, bħalissa qed inħallih jinxef, imma qed ninnota li jkun hemm ċertu postijiet fejn jien ma nkunx ilqatthom, allura nkun irrid intihom naqra iktar dik l-irtokjatura fina. Fil-fatt qed nagħmilha magħkom biex intom taraw dan il-pinsel kif jaħdem. Imma għallum għal dan il-programm ħanifquwaw, ħanħallu jinxef sew, ħanħallu jinxef overnight, u mbagħad ħankunu qegħdin naħdmu fuq xi ftit affarijiet oħra. Jiena fil-bidu tal-programm illum semmejtilkom li ħankun qed nagħmel dekupage, barra d-dekupage ukoll ħanajdilkom kif inradbu ftit il-widnejn għax il-widnejn taż-żiemel huma tal-ġilda u żbajnihom, allura dik it-taċ li jkun kemm jista' jkun artab ħankunu qegħdin nużaw ukoll ftit browning wax biex noħorġu ftit dettall tax-xarr taż-żiemel, kif ukoll ħanamlu ftit xkatlar biex intuħ dik in-naqra ta' vintage look. Imma mhux ħanamlu kullum kien ħanamlu f'partijiet fejn aħna naħsbu li għandu ikollu dan it-touch. Mela, nispera li dan l-ewwel programm mill-Rescue Center oġobkom. Mela, kif tafu dawn is-sensiela qed insemmuhom Rescue Center, u dan iż-żiemel, dan ir-rocking horse fl-aħħar qed jieħu dak li ħaqqu li bażikament ikun iċ-ċentru ta' kamra kemm ta' tfal jista' jkun ukoll anke ġo dining room jew ġo living room, kemm inżejnuh b'xi pjanta fuqu u nkunu tajna dik il-laqta iktar personali u iktar attraenti fil-kmamar tagħna. Mela, fil-programm li jmiss kemm nurikom ftit teknika oħra, ħanħalluh jinxef biex inkompluh darb'oħra li dan iż-żiemel miskin ħanħalluh ftit waħdu fid-dlam. Tinsewx tagħmlu subscribe fuq iċ-channel tagħna, fuq dan l-istazzjon li qegħdin taraw intom ta' YouTube li jismu Rescoli by Carlo, u sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħiet.